Matul il-jum tal-votazzjoni il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex fejn iltaqa' mal-attivisti u l-volontira li kienu qrib il-postijiet tal-votazzjoni u anki fl-uffiċċji tal-Partit Nazzjonalista. Sa minn kmieni filgħodu Bernard Gregg akkumpanjat minn Martu N. Meri u mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino kif ukoll minn numru ta' kandidati tal-Partit Nazzjonalista beda biżżierat tiegħu fir-Ħula Vari fejn żar ħattart u kompla jżur aktar postijiet f'distretti kollha sakemm mal-ħabta tal-10 ta' filgħodu mar jivvota fil-lokalità tal-Mosta. Wara Bernard Gregg kompla jżur aktar lokalitajiet u wara nofsinhar mar ukoll Għawdex fejn iltaqa' mal-attivisti u partitari Għawċin kif ukoll man nies oħrajn fejn ingħata merħba sabiħa. Aktar tard wara nofsinhar il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla biżżierat tiegħu fl-uffiċċji tal-Partit Nazzjonalista u anke qrib il-postijiet tal-votazzjoni f'Malta fejn ikoll irringrazzja lill-attivisti u l-volontira għall-ħidma tagħhom.